31 perit fosthom 13 il-mara ingħataw il-warrant waqt ċerimonja fil-Ministeru għall-Infrastruttura u Proġetti Kapitali. Ryan Grek, wieħed mill-periti l-ġodda, stqarma One News li jagħżel li jispeċjalizza fil-konservazzjoni ta' binjiet storiċi minħabba l-potenzjal li jeżisti f'dan is-settur. Malta u ħafna potenzjal f'dak il-qasam għax għandna ħafna bini ta' valur storiku li fih elementi li kważi huwa uniku għalina bħala pajjiż. ċertu żvilupp li qed iġib miegħu iż-żmien bħala pajjiż li mhix il-qudiem, naħseb li hemm ħafna potenzjal fejn dawn il-binijiet jistgħu wkoll jiġu salvati. Il-Ministru Borġ qal lil periti l-ġodda li l-liċenzja ġġor magħha responsabilità li qed jagħtihom l-Istat sabiex iġorruha magħhom tul ħajjithom. Qal li l-binijiet qed jinbidlu l-istess kif qed jinbidel min jgħix fihom u għaldaqstant jridu jaraw li jżommu aġġornati. Qal li hawn kunsens li biex il-pajjiż jikompli bir-ritmu ekonomiku li qabad jrid ikompli jikber u qal li l-periti għandhom ir-rwol kruċjali f'dan kollu. Il-Ministru Borġ qal li l-periti għandhom isegwu x-xogħol mhux biss waqt l-istadju tal-kostruzzjoni iżda matul il-ħajja ta' kull binja. Ħsieb illi dwaru tkellem magħna wkoll il-perit Ryan Grek. Naħseb illum il-ġurnata meta l-irwol ta' perit qed jinqasam u qed jiġi speċjalizzat f'ħafna oqsma differenti, naħseb il-pjanar u site management huwa importanti ħafna, ovvjament biex jinħoloq inqas inkonvenjent tal-pubbliku għal nies tal-madwar għax illum il-ġurnata tħares fejn tħares għaw iżviluppa dejjem kullhom kien tista' tgħid. Naħseb però m'għandna nħarsu b'mod pożittiv lejn għax il-fatt li qed jinħolqu jinnaf xogħlijiet u hekk. Il-Ministru Borġ stqar li l-periti għandhom jagħmlu l-almu tagħhom biex jaħsbu f'idea ġodda biex xogħolhom iwassal għal kunċetti innovattivi li jistgħu jikkontribwixxu għas-suċċess kontinwu tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.